Kien pospost ġuri dwar każ ta' missier li se jkun akkużat bl-istupru ta' bintu. Dan f'digrit tal-qorti kriminali li fih l-imħallef kellha wkoll kliem qiebes fil-konfront ta' ġurnalisti u min skont għadda tarif dettaljat lill-midja dwar il-każ. Għalkemm iktar tard irriżulta li t-tarif kien fuq is-sit tal-qorti f'sentenza tal-qorti kriminali preżeduta mill-imħallef Michael Mallija. Fid-digriet il-qorti ta' żewġ raġunijiet għaliex kienet qed tippospon il-ġuri. Ir-rapport fuq TVM fejn ingħataw dettalji xokkanti dwar il-każ u sakemm tingħata deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali fi stadju tal-appell. Skont l-imħallef Edwina Grima qalet li d-dettalji f'Television Malta kienu eżempju ta' nuqqas ta' etika ġurnalistika dan għax kienu pubblikati lejn il-ġuri u l-ġurati jistgħu jkunu influenzati. Għalkemm kien irrapportat li issa l-avukat difensur se jiġbed l-attenzjoni li dawn kienu pubbliċi f'sentenza ta' 11 ta' frar tas-sena li għaddiet. L-imħallef kellha wkoll kliem qiebes għal fatt li l-akkużat li kien marraf bil-ġuri xhur ilu ħalla l-aħħar ġimagħtejn biex jagħmel il-każ kostituzzjonali dan bil-għan li l-ġuri jkun pospost, qalet l-imħallef. Kien il-ġimgħa li għaddiet li kienet irrifjutata talba lill qorti Kostituzzjonali biex il-ġuri ma jsirx. Iżda issa hemm l-appell.